Nitolbu. Ftakar fil-ħina tiegħek mulej u ħares dejjem muqaddes lil-qaddija tiegħek li għal-jom ibnek Ġesu Kristu Sidna waqqaf bit-tixrid ta' demmu il-misteru tal-għajt u li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktib tal-profeta Iżajja. Araw, il-qaddej tiegħi isib ir-risq, jintrefa', jola u jkun il-fuq minn kulħadd. Bħalma ħafna indexxu minnu ma kienx bniedem u s-sura tiegħu ma kontx tqisha ta' bniedem. Minħabba fih. Quddiemu slaten jalqu ħalqhom għax qed jaraw ġrajja li qatt ma semmiet u jifhmu dak li qatt ma semgħu bih. Min kien jemmen dak li smajna u f'min intwera drieħ il-mulej. Bħal xitla kiber quddiemna u bħal għerq minn art nixfa. Ebda sura ma kellu u ebda ġmiel biex inħarsu lejh, jew xi sura biex nitaxqu bih. Kien imżeblaħ u mwarrab mill-bnedmin. Bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart. Bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu. Bniedem imżeblaħ u aħna xejn ma qisnieh. Iżda hu rafa' fuqu il-mar tagħna, tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġjub fix-xejn. Iżda hu kien miġruħ minħabba fi dnubietna, misħuq minħabba fi ħżunijiet. Għas-saħħa tagħna waqa' l-kastig fuqu u bis-swat tiegħu sibna l-fejqan tagħna. Aħna l-kol bħal naċ mitlufa, kull wieħed minna qabad triq għal rasu. U l-mulej xeħed fuqu l-ħażen tagħna l-kol. Ħaqruh u qatalihom bla biss ma fetaħ fommu, bħal ħaruf u bħal naġa mbikma fit min ġizza ma fetaħx fommu. Bil-forza u l-ħaq neħħewh. U min qatt jaħseb fuq xortih? Iva, qatt xtuh mill-art tal-ħajjin. Minħabba fi dnub il-poplu tiegħi kien midrub. U tawh qabar mal-ħżina. Fnuh għalkemm minn fommu ma ħareġ ebda għerq. Bil-mart. U b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni u jtawwa li jien mulej isseħ bih. Għatija tiegħu qatt jara t-tarif tiegħu. Il-ġust jiġġustija u l-ħażen għalhekk l-benin il-mewt mal-midinbin tijiet tal-kosra Misir nerħi ruħi idejk
nikkantaw. Fik mulej jinnisken ma jkolli qattax nirex fil-ġustizzja tiegħek salvani. Idejk innerħi ruħi mulej alla ta' sewa flimkien. Minħabba l-edewa tiegħi jinsirt ħaġa ta' min wara jitwerru ġirien tiegħi jifni bħalli rawni barra jaħarbu minni insewni bħal wieħed mejjed ġarram kien flimkien. Fik nittama mulej jien ngħidlek Alla tiegħi fidej eħlisni min jitlede u minn dak li intri il-qaddejja ehli qalbkom intom il-koll li tittamaw fi Qari mill-ittra lil-Lut. Ħuti. Meta aħna għandna l-qassis il-kbir li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-smewwiet, Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħa l-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex qassis il-kbir li ma jistax jagħder id-djufija tagħna. Imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra dnub. Ħanersqu mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu ħniena u nsibu f'waqta il-grazzja li neħtieġu. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki
bleħenoli u bidmuħ lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U kien mismuħ minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Għad li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza. U billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-mulej. Gloria utifir lile Christu. Flimkien? Minħabba fina Kristu obda sal-mewt, anzi sal-mewt ta' salib. Għalek għallolli sas-mewit, u zejnu blisem li Flimkien? Il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ mad-dixxipli tiegħu u qasam man-naħa l-oħra ta' Wied ta' Kedron. Hemmhekk kien hemm ġnien u daħal fih mad-dixxipli tiegħu. Ġuda dak li tradih kien jafu il-post, għax Ġesu kien sikwit jinġabar hemm mad-dixxipli tiegħu. Ġuda ħaġem ma' soldati u xi ħasses mill-qassisin il-kbar u l-Fariżej u mar bihom hemmhekk bil-fanali torċi u armi. Ġesu li kien jaf kull ma kien ġej fuq, mar fuqhom u qalilhom. Lil min qegħdin tfittxu u ma weġbu. Ġuda dak li tradih kien hemm magħhom huwa wkoll. Kif Ġesu qalilhom jiena u ma resqu lura huwa hawn mal-art. U reġa' staqsihom lil min qegħdin tfittxu u ma qalulu
tilkom liinahu, jek edin tfittxu lili, hallu lil dawni morru. Dan sar biex iseħ dak li kien għal Ġesu, min dawk li tajtni għal-qas wieħed biss ma tlift. Xmum Pietru kellu sejf u darab il-qaddej tal-qassis il-kbir u qatallu barra widintu l-leminija. Dan il-qaddej kien jismu Malku, imma Ġesu għalli il-Pietru. Irġa daħal is-sejf il-laħans tiegħu, forsi l-kalċi li tani missieri ma nixorbux. Imbagħad is-soldati u l-kapijiet tagħhom flimkien mal-assess tal-lut qabdu lil Ġesu rabtuh. L-ewwel ħadu ħantanna billi dan kien missier il-mara ta' Kajfa, il-qassis il-kbir f'dik is-sena. Kajfa kien dak li tapar il-lut ikun jaqbel li bniedem wieħed immut tal-poplu. Xmum Pietru u disċiplu ieħor marru wara Ġesu. Dan id-disċiplu kien mitla tal-qassis il-kbir u għalhekk daħal fil-bitħa tal-qassis il-kbir flimkien ma' Ġesu. Imma Pietru baqa' barra ħdejn il-bib. Imbagħad id-disċiplu ieħor li kien mitla tal-qassis il-kbir ħareġ ikellem il-purtinara u daħħal lil Pietru ġewwa. Il-qaddejja li kienet mal-bib qalet lil Pietru: Int m'intix ukoll wieħed mid-disċipli ta' dan ir-raġel? Huwa wieġiba: Le minix. Il-qaddejja u l-assess kienu kebsu in-nar mill-faħam għax kien il-bard u għadu hemm masħana. U Pietru kol għattem masħana. Il-qassis il-kbir staqsa lil Ġesu fuq id-disċipli u t-talim tiegħu. Ġesu wieġbu: Jien tħaddit fil-beraħ qudiem kulħadd, għallim dejjem fis-sinagoga u fit-tempju fejn jinġabru l-ħut kollha u bil-moħbi ma qed xejn. Għalfejn qiegħed tistaqsi lili, staqsi lil dawk li semgħuni x'għedtilhom. Araw ma jafux ħed. Kif għalek wieħed mill-assess li kien deħ hekk twieġbu lill-qassis il-kbir ġelu mhix sewwa urini fejn imma għali imbagħad għandna bat lil Ġesu marbut għand Kajfa il-qassis il-kbir. Xmum Pietru mela kien qiegħed hemm masħana u qalulu:
imma uċaħatu għal la minix wieħed mill-qaddejja tal-qassis il-kbir raġel li Pietru kien qata mela jien ma rajtekx miegħu Pietru ċaħat għal darb'oħra u minnu fih id-den is-serduk. Imbagħad ħadu l-Ġesu minant Kajfa għal pretorju. Kien fil-għodu kmin ma deħlux fil-pretorju għax ma ridux jintniġsu biex ikunu jista' jagħmlu l-ikla tal-Għejd. U għalilhom x'akkużantkom raġel u huma weġbuh. Pilatu għalilhom udu intom u ġudikaw intom skont il-liġi tagħkom. Lulu dan ġara biex isir meta fisser kif kellu Pilatu raġa daħal sejjaħ lil Ġesu inti s-sultan tal-lu Ġesu wieġeb li qalu Pilatu mela jiena ludi tawk fidejja x'għamilt Ġesu ta' din id-dinja li ta' din id-dinja ila sestijaj kienu jiġġieldu ħejn il-lut ta' bil-ħaq salt nagħti mhijiex ta' Pilatu mela insultan u Ġesu wieġeb int qiegħtejtu jiena sultan għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhet għall-verità u kull min iħobb jisma'ni. Allu kif għal dan raġa ħareġ quddiem il-lutu għalilhom jiena ma nsib ebda tija fih. Issa intom għandkom id-drawwa li neħilsilkom wieħed fil-lejt. Tridu nix neħilsilkom
للسلطان تعلت أو نوما مش بدي بدو يايتو يايدو Dam Barabba imbriga imbat Pilatu ordna li jieħdu lil Ġesu u jagħtu ħiswat. Kuruna tax-xewk u qedu ilu fuq rasu u libsu ruman tar-aħmar skur u bdew ġej jgħidu u bdew jagħtuh bil-ħarta. Għal darboħra Pilatu ħareġ barra jgħidilhom. Araw, se nġibulkom qudiemkom biex tkunu tafu li imma nsibeb daħtija. U Ġesu ħareġ hemm barra libes il-kuruna tax-xewk. U Pilatu għalilhom Ara dem xin raw ses jgħidu Pilatu għalilhom u salbu intom jien ma nsibeb daħtija fih illu tweġbuh. Meta samadan Pilatu aktar beza raġa daħal fil-pretorju u qal lil Ġesu Inti mnejn int imma Ġesu ma wieġbu xejn għalhekk Pilatu qallu li ma tkellimx ma tafx li għandi s-seta neħilsek u għandi s-seta jinsalbek. Ġesu wieġbu. Ma kien ikollok ebda seta fuqi, kieku ma ġietx mogħtija lilek minn fuq. Għalhekk min talili f'idejk għandu ħtija akbar. Min dak il-ħin il-qudiem Pilatu beda jfittex kif jeħilsu.
imma illu tistuktaw jajtu jgħidu. Meta semagħhom u qegħdu fuq is-sedja għolja msejjaħ li tostroto Sabbata. Kien jum it-tħejjija tas-sitzija. Kultanta kien fexxu jgħidu. Pilatu għalilhom jien se nsallab lilhom imma l-qassisin il-kbar l-aħħar tawlhom fidejhom u huma ħadu lil Ġesu refa s-salib jaħqurrija huma salbuh ma' tnejn kull naħa u Ġesu fin-noħ. Pilatu għamel kidba is-salib fija kien hemm miktub Sultan tal-Lut. Għax il-post fej salbu lil Ġesu u il-kitba kienet bil-ludi Grik. Kien il-kbar tal-Lut marru jgħidu lil Pilatu. Issa li ktibt wara li salbu lil Ġesu u qasmuh ferba sem lil kull wieħed minnhom li tunika libsa blaħjata min suċa
بالسهل سكرتورا لتي اسمو بينيتهم واللي بساتي ودانتا بالهدي كينام ويف أهدين أمو أخت أمو ماريا تاكليوفا مغدالا ملاك يفجي ولد الشيبلو لكن الخب وأفديا هاليلوم Imbat alidi ومن ذاك الشيبلو هذا عنده وردان جسو لكلش كميت مو l'iscrittura Andi كين بيا مملي كونزا بالحال وهلو وما أثبت لي صوبو ورسو ويلو لين هالو Ashumitmu Imba rasura اللي كان يوم تخيط عليه اللوت ما ريدوش ليوم السبت لتما يبقى فوق السبت كان يوم صلاني عليهم طالبوا ملال البيلاطو باش يكسروا لهم رجليهم وينخوا لتما لك جاو السولداتي رجلي الاول قلبي مياو باللي راوليكي ما كسرلوش رجلي ويهت من السولداتي خارج دم راح بينه بيش انتم كل تمنو الاسكريتورا لتي واحدة من أدمو ما وهم كتبة وهرة لتيت في الاسكريتورا وما أتيهار سليم نفدو وردان جوزيبي مناري ماتيا لكن ديشيبلو دا جسو بالمهبي أشبازا من لوت مارو طلب للبيلاطو بيشيخو الجسم تا جسو بيلاطو خليخ وجي
u ħal-ġisem tiegħu. Ġie wkoll Nikodemu, dak li qabel kien maran Ġesu bil-lejl, u ġib miegħu taħlita ta' moru sabbara, tiżen xi 100 libra. Dawn it-tnejn ħaddu l-ġisem ta' Ġesu u kebbew fil-faxex tal-għażel bil-fwieħa kif soltu jagħmlu l-lut. Kien hemm ġnien qabar ġdid kif inħabb għax kien jum u għax il-qajm fil-qrib. Int m'intix ukoll wieħed mid-dixxipli tiegħu? Din hija domanda li jagħmlu lil Pietru fil-bitħa tal-palazz ta' Anna. Missier il-mara tal-qassis il-kbir Kajfa. Int m'intix ukoll wieħed mid-dixxipli tiegħu. U Pietru jiġħad u jgħid le minix. U jagħmel hekk għal 3 darbiet. Din il-mistoqsija illum titpoġġa f'ħoġorna qudiemna. Inti m'intix ukoll wieħed mid-dixxipli tiegħu? U risposta tagħna x'se tkun? Faċli nitkażaw Pietru, imma min jaf kemm il-darba quddiem għażliet għamilna bħalu ċħadna li aħna dixxipli tiegħu. Ġuda it-tradieħ għal-flus, Pietru ċaħdu minħabba l-biża' u l-poplu tiegħu lissen dik is-sentenza terribbli. Aħna m'għandniex sultan ħlief Ċesari. Alla tagħna m'għadux is-sultan tagħna. Is-sultan tagħna huwa l-istat. Is-sultan tagħna huwa l-awtorità ta' din id-dinja. Hija ċaħda oħra. U fl-istorja Ġesu jiġi tradut, jiġi miċħud, jiġi rinnegat mill-poplu
għal darba, darbtejn, tlieta u iżjed. Imma m'hemmx biss din it-traġedja ta' tradiment fil-Vanġelu tal-Passjoni. Hemm ukoll il-preżenza siekta ta' min isegwi lil Ġesù bil-fedeltà. Hemm Ġwanni li jidħol fil-bitħa ta' Anna l-Qassis il-Kbir u li jsegwi lil mulej sa taħt is-salib fejn hemm ommu wkoll u nisa twajbin oħra inkluż Marja ta' Magdala. Dawn huma in-nies li fir-rakkont tal-Passjoni ifissru solidarjetà, fedeltà. U aħna nħarsu lejhom biex jagħmlulna kuraġġ. Lil Ġwanni Ġesu jafdalu l-ikbar teżor li kellu fid-dinja lill-ommu. Hawn hi ommok. U indikala lil Ġwanni jgħidilha hawn hu ibnek. Id-dixxiplu leali u fidil li jidħol parti mill-familja intima ta' Ġesu. U lil din l-armla ta' Nażaret jiggarantila futur, għax dan kien ir-rwol tal-iben. Hemm ukoll Ġuseppi ta' Arimatea li jitlob il-ġisem ta' Ġesu mingħand Pilatu. Hemm ukoll Nikodemu li jsemma 3 darbiet fil-Vanġelu ta' San Ġwan fil-laqgħa tiegħu ma' Ġesu bil-lejl meta l-mulej jgħallmu il-bżonn li nitwieldu mill-ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu. It-tieni darba jissemma meta jaqbes għal Ġesu u jgħidilhom ma nistgħu nikkondannaw il-ħadd qabel nisimgħuh. Inti jaqgħu wieħed mis-segwaċi tiegħu tkun ir-risposta. U t-tielet darba meta jġib kwantità enormi ta' fwejjaħ għad-difna ta' Ġesu. Din il-kwantità hija il-kwantità li kienet tintuża għad-difna tar-re bil-ġest tiegħu Nikodemu jirripara għaċ-ċaħda tal-poplu tiegħu stess. Il-poplu li ċaħat lill-Messija bħala re minn fostu stess għandu wkoll min jirrikonoxxi r-regalità tal-mulej fid-difna tiegħu. It-titulus il-kundanna ta' Ġesu hija kundanna universali. Tiġi iddikjarata bi3 lingwi internazzjonali, bil-lingwa tal-post, bil-Ludi, bil-Latin u bil-Grik. Hija kundanna quddiem il-poplu ta' Alla, hija kundanna quddiem l-imperu, hija wkoll kundanna quddiem id-dinja tal-kultura li kienet titkellem bil-Grik. Imma l-istess kundanna tajt il-verità. Ġesu ta' Nażaret, is-Sultan tal-Lut. U meta il-Lut jgħidulu ma kienx imissek tikteb is-Sultan tal-Lut, imma dan qal jiena s-Sultan tal-Lut. Jiri pretensur dan. Issa li ktibt, ir-risposta kienet ta' wieħed
li ftit jimpurtaħ. Imma wara din ir-risposta ta' Pilatu hemm ironija kbira. Għaliex hu mingħajr ma jaf ħabbar il-verità li kien ċaħat il-poplu. Imma li Nikodemu jirripara u jikkonferma dan s-sultan, is-sultan tal-Lut. Huwa sultan tal-imħabba, sultan ġwejjed u umli. Inti m'intix dixxiplu tiegħu? Tolbu għal-Knisja. Tolbu tijeżis għal-Knisja biex il-mulej Alla slim u jaqqada u jħarissa fid-dinja kollha u jitu paċi biex natu glorja lill-Alla jista' kollox. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, int permezz ta' Ġesu Kristu u rejt il-glorja tiegħek lill-ġnus kollha. Jak imxerda mad-dinja kollha tibqa' sħiħa sal-aħħar fil-fidi u fl-istqarrija ta' ismek bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu għal-Papa. Nitolbu wkoll għal-Papa Franġisku biex il-mulej Alla tagħna li jażlu bħala is-sof jżommu qawwi u sħiħ għall-Knisja mazza tiegħu ħalli jmexxi l-poplu għad-dis ta' Alla. O Alla ta' dejjem li tista' kollox. Il-ħaq tiegħek u s-sis tal-ħolqien kollu. Fil-ħina tiegħek isma' t-talb tagħna. Ħares bit-tjieba lil u bis-seta tiegħek biex jitqawwa aktar fil-fidi tiegħu kbir tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu għal-fidili kollha ta' kull ordni. Nitolbu wkoll għall-isof tagħna Charles, għall-isfiet u l-poplu kollu tal-fidili. O Alla ta' dejjem li tista' kollox. L-Ispirtu Qaddis tiegħek iqaddes u jmexxi lil
Għati widen għat-talb li tagħna biex il-fidili bil-grazzja tiegħek bi Kristu Sidna. Nitolbu kollha l-kateku biex il-mulej Alla jħenna l-jom u jiftħilhom qalbhom, jagħtihom il-maghfira ta' dnubithom bil-magħmudija u jagħmilhom membri ta' Sidna Ġesu Kristu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek b'ulied ġodda, għaw il-fidi u l-fema tal-katekumeni tagħna. Għatihom twelid ġdid bil-magħmudija u l-qaħħom fost l-ulied adottivi tiegħek. Nitolbu għall-għada Nitolbu kollha l-ħutna kollha li jemnu fi lej Alla tagħna u jiġmagħhom u jisja waħda tiegħek. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. L-ulidek imxerda. Fil-ħina tiegħek ħares lejn il-merħla ta' ibnek. Għaqqad fil-fidi waħda ma' konsagrati b'magħmudija waħda u orbita tal-imħabba bi Kristu Sidna. Nitolbu għall-lut. Nitolbu kollha l-lut. Waslet il-kelma tal-mulej Alla tagħna din fl-imħabba ta' ismu u l-fed li tajt il-wedid tiegħek lill-Abraham u l-nislu talb tal-Knisja tiegħek. Fl-ewwel patt jistħoqlu għal dawk li ma jemnux fi Kristu. Ma jemnux fi Kristu. Santu jagħtihom id-dawl u huma jitlu fi triq tas-sal. U Alla ta' nitolbuk għal dawk li ma jemnux fi Kristu. Ċira qudiemek. Għamel li huma jarfu l-verità tiegħek. Nħobbu dejjem iżjed lil xulxin. U nfittxu li nifhmu sew ħalli nkunu bi Kristu Sidna. Amen. Jemnux falla. Nitolbu kollha għal dawk li ma jarfux qalb sinċira jfittxu dak u jistħoq ilhom l-Alla nnifsu. Dejjem li tista' kollox.
kollha biex dejjem jixtiequk u jfittxuk. Għamel il-kull u naqqasijiet ta' kull xorta jifhmu u x-xhieda fik biex jiġuk bħala Alla wieħed veru u missier tagħna l-koll. Jitolbu għal mexxejja tal-pajjiż pajjiżna biex il-mulej Alla ta' u l-qalb tagħhom skont għal paċi u l-ħelsien ta' Alla ta' dejjem li tista' kollox. Fidejk jinsabijiet tal-popli. Ħares fi tiba tiegħek jiggvernawna. Li l-popli kollha tajjeb, paċi reliġjuża bi Kristu Sidna. Jitolbu għall-imġarbin. Jitolbu tieżis lill-Alla l-Miss biex isaffi ibiet il-mart jeqret ħabsiet jagħti vjaġġ tajjeb jireġġa' lura lil-morda jroddi u jagħti s-salvazzjoni lil-moribond. Ta' dejjem li tista' kollox. Faraġġ tal-imniktin. Abtin. Ħajasal għandek fit-tiġrib. Jifirħu li fil-ħtiġijiet tagħhom il-ħniena tiegħek. Araw lodata salib li fuq ġim salla bis-Salvatur tad-dinja.
الصليب أجمسا Ninżlu għal-kubtejna, let us kneel. Inqumu, let us raise. أرى الصليب بالسالفاتور Ninżlu għal-kubtejna, let us kneel. Inqumu bil-wieqfa, let us rise.
Ejjew nitolbu kif għallimna u rina nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna għal ma naħfri l-minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tilsa dejjem minn kull li nitqarbina bil-ġisem hija ħarsin u l-fejqan tal-Juħud. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Kollox, inti ta' Kristu ibnek u bil-qawmin tiegħu għal-ħajja. Ibqa' ħares fina dan l-emil tiegħek ta' ħniena biex bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih ħadna sem ngħixu dejjem marbuta miegħek bi Kristu Sidna. Għada huwa jum ta' skiet, jum ta' silenzju fl-istennija tal-qawmien tal-mulej niltaqgħu kalla jrid fil-għaxija fit-8 għal-velja tal-għajt fuq it-suntir biex imbagħad nidħlu bix-xemat mixewla f'idejna ħanibdew il-velja tal-għajt. Għada fit-8 ta' fil-għaxija. I would like to thank all our English-speaking guests. Tomorrow, Holy Saturday, is a day of silent expectation. We meet again tomorrow at 8 p.m. on the parvis of the Co-Cathedral to start the solemn vigil of Easter. Dan il-poplu tiegħek mulej fakkar bil-ġieħ kollu il-mewt ta' ibnek, ta' masħiħa fil-qawmin tiegħu għal-ħajja. Ixħed fuqu kotra ta' barka u għatih il-maħfra u l-faraġ, qawwih fil-fidi mqazza u wettqu fil-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna.